jista' jkun kjas għandna l-permess kontru! Xiġmilanna l-Marilyn, xiġmilanna. Ħakom ċabċiba prosit. Kolla edinaw għalan wieħed biex nagħtu merba kif jitħoqra lill-Papa! Lill-Papa! Ekk aħjar! Tajjeb ħafna, mela, ħanamlu ftit żgħir ta' introduzzjoni mhux battu rajtu żewġ persuni hawn qabdu jgħidu ma tafux min huma. Mela, ħanibda jiena. Tajjeb. Jiena Matthew, brother Salesian. Is-Salesjani hawn! Hekk nieħu gost li hawn anke rappreżentazzjoni tagħna. Ferrarist. Ma nibdewx, għax ikella jgħidu magħna. U Juventina u Juventini hawn! Olej, insomma tim tajjeb Matthew! Prosit. Marilyn fidejk. Marilyn għallima 31 sena, minħobb ħafna l-sports fil-fatt nilab il-water polo ma' tim ta' Witilajn, tan-nisa. Olej! Għandek is-sapporta wkoll, how nice. Għandna n-nista Marsa Skala wkoll. Inħobb ħafna l-kampanja, nħobb immur xi mixja l-emmulaw, inħobb niekol u nsajjer ukoll. Jiena l-ikel mhux se nsemmiha xider waħdu li nħobb niekol. Naħseb qabel nibdew anke ngħidulkom se jiġri tajjeb li ninġabru ftit ħalli ngħidu tal-batch kejkna għax wara kollox illum ġejna biex fl-aħħar mill-aħħar nilqgħu il-Vigarju ta' Kristu imma anke nitolbuh li jiġi hawn f'nofsna ħalli jieħu ħsiebna u dak kollu li għandna bżonn kemm fir-ruħu fil-ġisem jagħtihulna illum u aktar mmorru l-qudiem. Ekku, Matthew, fil-fatt, għanna moment ta' talb fl-imkien, għanna ħafna kant, kif ukoll għanna maġija. Serraħ rasek għax bżajtom biex ma jisparixxewx. Fil-każ jisparixxi biċċa żgħira m'għandix problema. Mela, ħalli nġabru ftit fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Ammen. Hekk nitolbuk mulej Ġesu biex tieħu ħsiebna. Nitolbu anke lill-Omok Marija li tkompli titfa' il-protezzjoni tagħha titfa' l-mantara tagħha fuqna. Ħalli aħna nkunu xhieda vera biex nkunu nistgħu nwasslu il-messaġġ tal-feraħ, il-messaġġ tal-Vanġelu. U dan nofruh billi nitfgħu f'idejkom na Marija, billi ngħidu slima lilek Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tropalina mitimbi, issa u fis-sija tal-mewta. Marija għajnuna tal-insara, fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Mela, ħantukom kemm xejn żgħira issa isu x'se jiġri, ma nixtieq li l-ewwel u qabel kollox tagħtu ċabċiba ta' inkoraġġament il-Amy għax Amy għandha biċċa xogħol importanti twaqqaf lilna milli nitkellmu. Tajjeb, ġifieri għandek biċċa xogħol naqra mhux ħażin. U nagħtu ċabċiba wkoll lil dawn il-ħaddiema kollha u l-volontira li hawn voluti. Xi ħaġa li ħanamlu nixtieq issa li kulħadd iqum bil-wifqa, tajjeb, talbuni biex nieħdu selfie. Li dan is-selfie se nibagħtuh direttament lill-isqof u l-isqof jurih lill-Papa. Ħalli jurih li aħna qegħdin nistennew. Jiġifieri tistgħu tiksru naqra r-regoli qumu bil-wifqa, it's okay. Qumu bil-wifqa, jiena in the meantime ħanipprova insib il-kamera, ejni naqra. Tajjeb, issa qabel ma nibdew nixtieq li nkomplu niċċarġjaw daqsxejn żgħira l-batteries, niċċarġjaw daqsxejn żgħira l-vuċi, ħalli mbagħad ngħaddu għall-qofol tal-programm tagħna. Mela jiena ħanirrepeti xi ħaġa, ħanajt xi ħaġa u intkom tridu tirrepetu warajja. Hawnhekk ħanaraw kemm għandkom saħħa intkom fil-vuċi tagħkom u kemm intkom anke kapaċi tirreċiprokaw dak li ħanajdu. Mela jekk jiena ħanibda b'vuċi baxxa, intkom ħatibdew b'vuċi baxxa. Ħanaraw, inti tista' tkompli miegħi wkoll, right? I say yeah. I say yeah. I say yeah. No yeah. I say yeah. No yeah. Caramba. Caramba. Cassandra. Cassandra. La pirouette. La pirouette. ħatqumu bil-wifqa.
Issa tajjaġ ħafna fuq il-mic. I say yeah! I say yeah, no yeah! Caramba! Cassandra! La pirouette! Ħanajtu naqra oħra, right? Caramba! Cassandra! La pirouette! Kemma tfadlilna? 5 minutes. Mela ħanaqsamkom. L-ewwel ħanibdew b'din in-naħa, imbagħad ħad irrispondu din in-naħa. U ħanaraw min se jerba'. U jekk tridu intom hemm fuq tistgħu tingħaqdu magħna wkoll. Ara ħammorru. I say yeah! I say yeah! Oh yeah! Oh, come on, allura iktar il-volum. I say yeah! Oh yeah! Hekk mela. Caramba! Cassandra! La pirouette! L-aħħar waħda tolla fl-imkien iċċarġew naqra l-batteries, kulħadd ħajolli jdejh il-fuq u ħantellaw volume full on! Għana raw iż-żazax fejnom Ara isa! morru, is-Salesjani tudu tgħiduli naqra oħra, all right? I say yeah! Bravi! I say I say yeah, no, yeah! La pirouette! Issa kif idilem, ma li ħanaraw il-Papa Franċisku, ħanajdulu hekk. Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Sorry, ngħiduha bil-Malti għax inkella. Papa Francisco! Papa Francesco! Tieħ il-ħor Papa Francisco! Papa Francesco! Tajjeb, mela, ħanpoġġu bil-qiegħda, ħanikkalmaw ftit. Tajjebek. Tajjeb. Ħanibdew il-bidu tal-ġurnata bl-għajnuna tal-mixja neokatekumenali fej se jmexxuna b'mument sabiħ tal-lodi, tal-tafilodu, ħalli nkunu nistgħu nħejju ruħna u qalbna biex nkunu nistgħu nilqgħu il-Vigarju ta' Kristu. Ħajkunna dal-moment ta' tarb kif għalunna tajjeb il-prezentaturi. Ħanibdew bil-inkantaw dan is-salm 95 jekk illum. U biex ngħinkom daqsxejn anke bħala assembleja biex ngħinu biex kulħadd jipparteċipa. Il-kliem huwa jekk illum intom tisimgħu leħnu la twebsux il-qlub tagħkom. U jalla verament anke din il-ġurnata tibda b'dan il-sentiment f'qalbna li m'għandna xejn li websinna, m'għandna għalfejn konna xejn li websinna qalbna, imma illum mhux lok ta' dwejja imma lok ta' ferħ. Ġej fil-Vigarju ta' Kristu fostna, allura ġej Kristu fostna. Allura kuraġġ kulħadd, ejja tkun ġurnata memorabbli għal kulħadd u jalla verament tibqa' marka fil-ħajja tagħna dawn il-jumej li għandna mal-Papa Franġisku. Nitlobkom tqumu bil-wieqfa ħalli nibdew it-talba ta' filgħodu. Nagħmlu t-talba u Għalli jeħlisni mulej fit-texxej. Glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Kanta. Jekk illum
Alla ulmulek Sultan kbir fuq l-allat kollha la brissi tal-art huma kollha f'jek tiegħu u l-baħar kienu li għamlu
ninsab fiha li ninsab lawyer nsir liberu tajjeb li nagħmlu li l-istiet ngħidu nġandru l-għodu tajba tiegħu. Issa bħala risposta tal-istanza għajt ferħana li hu ferħana li hu tal-profeta Eżajja flimkien se nkantaw għajt ferħana għax nos huwa kbir għal-pajjiż ta' Iżrael verament inkantaw verament ma jgħidu ferħana għax għandna l-nifos. Natikom qalb ġdida u nqiegħed ġo fikom ruħ ġdida. Nwiġbu flimkien. Natikom qalb ġdida u nqiegħed ġo fikom ruħ ġdida. Meta neħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom u nrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom mill-idoli kollha tagħkom insaffikom. U natikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom. U nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u natikom qalb tal-laħam
u nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żżommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom. U tagħmlu fl-art li tajtkom il-missirijietkom u intom tkunu l-popli tiegħi u jiena nkun Alla tagħkom. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Nagħtikom qalb ġdida u nqiegħed ġo fikom ruħ ġdida. Nagħtikom qalb ġdida u nqiegħed ġo fikom ruħ ġdida. Issa bħala risposta għal dan is-salm se nkantaw kant meħud mill-Vanġelu skont Mattew fejn anke intom mistednin tkantaw dan il-kliem morru ħabbru lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija. U verament aħna kull wieħed waħda minna jalla immorru nxandru dak li jagħmel Alla magħna, kull wieħed waħda minna fil-qis tiegħu. Ma nibżawx. Għandna għalfejn ngħidu lis-soċjetà tal-lum li l-mulej għadu validu. Għalhekk inkantaw. Morru u ħabbru lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilea. Morru ħabbru lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilea. Morru ħabbru lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilea. Hemmhekk li jarawni, hemmhekk li jarawni, id-disċipli telqu lejn il-Galilija fuq il-muntanja li Ġesu kienu rihom meta huma raw inxteħtu quddiemu u Ġesu għalilhom lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela għamlu disċipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu illi ordnajtilkom jiena. U wara jiena magħkom, u wara jiena magħkom, il-jiem kollha flimkien. Wara jiena magħkom, u wara jiena magħkom, il-jiem kollha. Sal-aħħar ta' żminijiet, sal-aħħar ta' żminijiet. Għall-antifona ser ngħidu flimkien mulej is-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Mulej is-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Int qed is-sebħ tiegħek il fuq mis-smewwiet. Int li s-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Int li bnejt sur kontra l-edewwa biex iġġib fix-xejn l-għadu u l-min iqum kontrik. Inħares lejn is-smewwiet emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li int qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex inti taħseb fih. Ftit inqas mill-Allat għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejh qetlu.
in-naċ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xahri, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Mulej, Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bidu? Mulej, is-sebħ tiegħek jannih fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Is-sebħ tiegħek jannih fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Bħala risposta għal dan is-salm ser inkantaw kant meħud mill-profeta Iżajija. Fejn intom mistidin anka tkantaw jiena niġi biex nerġa' naqqat il-popli kollha qatt jiġu u jaraw il-glorja tiegħek. U aħna verament hawnhekk illum din l-assembleja maquda minn popli differenti, realtajiet differenti ma kollha lan wieħed biex infaħru l-Alla talli ġast u Alla. U dak hija ħafna li ċanna nfaħruh. U l-rigali kollha li jtina mbagħad infaħruh iktar. Għalhekk inkantaw dan il-kant. Jiena niġi biex nerġa' naqat flimkien. Jiena niġi biex nerġa' naqat il-popli kollha. Il-popli kollha qatt jiġu u jaraw il-glorja tiegħi. Qatt jiġu jaraw il-glorja tiegħi. Gloria, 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 jiena nqiegħed sini għal fuq u nibatom għandi l-ġnus l-aktar imbeda biex jixandru il-glorja tiegħi, biex jixandru il-glorja tiegħi. U jiġbru flimkien lil ħutom kollha mill-ġnus kollha għal-offerta lil mulej, għal-offerta lil mulej. U minn fosthom jiena nieħu assisin għalija biex jixandru il-glorja tiegħi, biex jixandru il-glorja tiegħi. Gloria, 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 Saħna naqraw il-lezzjoni qasira tal-lum. Miktib tal-profeta Iżajija.
inħasslu u tnatfu. Neħħu l-ħażen ta' jemilkom minn quddiem għajnejja jifqu mill-ħażen. Talmu għamlu tajjeb. Fitxu dritt. Sewwu l-inġustizzji. Iddefendu lil-tim. Aqbżu għall-armla. Ejjew mela nirraġunaw flimkien jgħid il-mulej. Imqar jekk dnubietkom ikunu ħomor bħall-iskarlat, isiru bojot bħas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor bħall-kremżi, isiru bojot bħas-suf. Nirrespendu wara xulxin, Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull erq mix-xibka tan-nassab. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu, Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Sa biex nagħlqu din il-parti tal-liturġija ta' tifir ta' sbieħ il-jum, ħankantaw innu lil Marija, imbirkinti Marija, ħalli nkunu nistgħu nikkonkludu dan il-lodi. Però qabel nistgħu anke ngħidu l-missierna flimkien. Tolbu l-missierna, missierna li inti fis-smewwid, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma nagħfru minn ħadd lina, daħalniex fit-tiġrib iżda kantaw imbirkinti Marija. Inti Marija fost in-nisa kollha Marija inbirek il-frott tiegħek Marija il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu Marija inti Nixtiequ nirringrazzjaw il-mixja neokatokumenali Grazzi ħafna. ta' dal-mument sabiħ ta' talb. Issa ħaniltaqgħu ma' membru minn tal-mixja neokatokumenali u ħaj jispjegalna ftit żgħira u ħanaraw naqra x'tinvolvi u naraw anke naqru minnu. Nsejjaħlek naqraw nek ta' nagħtuh ċabċipa ta' inkoraġġament ta'. Stenna. Jiena kemm xejn żgħira hekk Natuħ ċabċipa ta' inkoraġġament. Ħanismawkom. Ma il-ħorn doqqu, tibżax, doqqu l-ħorn. Mela, ejja naqra f'nofsna hekk. Tajdinna naqra inti min inti x'jismek, xeta, jekk trid tajdinna fidejk. Jekk għandek xi hobbies, fidejk. So, jisimni Mark, under 20 sena,
nallem, Sacred Heart ma nafx xi studenti, naħseb rajt xi studenti, inti Għaw xi studenti ta' Sacred Heart għaw? Le. Imma ma jagħmlu storbi hekk. Għati xejn wara, Mela ċabċiba ta' inkoraġġament ħalli jkunu jistgħu hekk, very good. Tajjeb. Sorry, inti għattallim, għallim ta' xiex. Tal-Mazz. Ok, mela nifqu hemm. Id-domanda li jmiss għalik, Mark. Spjegħanna ftit żgħira il-mixja neokatokomenali, x'inhi? Le, il-mixja hija hekk realtà fil-Knisja li sutejna niskopru hekk ħafna il-mamudija tagħna, jisu x'inhi s-seħħa tagħna fil-Knisja. La struttura nibbażaw ħafna fuq 3 affarijiet prinċipali li hija l-kelma tal-Alla. Aħna fil-kull ġimgħa niltaqgħu biex niċċelebraw ċelebrazzjoni fejn naqsmu l-kelma flimkien. L-Ewkaristija, kull ġimgħa wkoll il-komunità tiltaqa' ġo post fejn niċċelebraw l-Ewkaristija. U anke li ngħixu f'komunità, fejn ngħixu f'komunità ta' aħwa, fejn naqsmu l-esperjenzi, naqsmu l-ferħ, naqsmu l-batijiet flimkien. Titgħallmu minn xulxin. Ekku. Xi tfisser li tkun temmen f'dan iż-żmien? Jien naħseb li temmen f'dan iż-żmien mhux biss li nemmen li jeżisti Alla, kif nara jien, jisu li nibbaża ħajti fuqu, li ħajti tkun mibnija fuq Alla, fuq il-kelma ta' Alla li hekk tinbidel biex dejjem issir tixbaħ ta' Kristu. Ekku tixtieq tgħaddi xi messaġġ li żgħażagħ li bħalissa jippruvaw ifittxu l-Alla f'ħajjithom. Ibqgħu fitxu għaliex hekk naħseb li aħna żgħażagħ hu l-Knisja tal-futur, il-Knisja li ta' bħalissa u li ġejja u li nistgħu nkunu dawl kull fejn nkunu, jekk hawn ma nafx kemm il-żagħżugħ hawnhekk hemm il-żagħżugħ kulħadd fuq il-post tax-xogħol. Ħaġa waħda sejħa tagħna nħoss li nuru din l-imħabba ta' Alla. Proset. ċabċifa kbira lil Mark. Mela, l-item li jmiss ħanħallih fidejk biex tippreżenta. U issa nistiednu l-żewġ tiħbib kbar tiegħi, il-Glenn u l-Mirka, li ħanamlu ftit żgħira maġija magħhom. ċabċifa lilhom. Grazzi, x'vajb għandkom, Irridu l-vajb li kienaw qabel, hip hip! Minix tajjeb daqsom ta' met niprofa, insomma, naqra l-ewwel hemm mhux hekk, insomma, mhux ħażin. Sewwa,
ħanamlu xi affarijiet differenti f'dawn l-10 minuti li għandna ħanippruvaw inħaltu naqra, aħna nagħmlu naqra maġija. B'differenza, mhux maġija normali biss, ejja ngħidu nħaltu mit-tnej, tajjeb. U qed nistennew persuna importanti, mhux se noqgħod ngħid ħafna, imma żgur li persuna importanti, importantissima ngħid jiena. U din il-persuna importantissima, naturalment hija VIP, eċetera, u nixtieq il xi ħadd minn postu ta' ħanieħu x'ħattek minn quddiem tal-maktur l-aħmar. Ġas kemm tqum bil-wieqfa biss. Kemm tqum bil-wieqfa. Għaliex hawnhekk x'jismek Aziz? Gabriel, toħċab ċip għal Gabriel, applaws. Gabriel, ma nafx hekk hux bad news jew good news, imma dallejħlhom dbik. Veru. U ħlom dik fit-tajjeb, taħlom dbik illi qed tara persuna importanti, persuna speċjali. Ma kienx Franġis kol kemm tista' semmi hekk kif ma rridx b'xi mod kif naqbad ngħid, jiġifieri nikkontrolla lek moħħok. Irridek biss ma' numru 3 persuna. Tista' tkun Maltija, tista' tkun barranija, tista' tkun ħaj, tista' tkun mejta. Persuna famuża li jafa kważi kulħadd almenu. Nippruvaw ma' 3. 1, 2, 3 min? Għal dawk li ma semawx hemm wara, Ira Losko għalli. Ira Losko. Sewwa. Ara, Gabriel, jiena ġo dal-envelope tfajt ritratt. Ritratt wieħed għandi ta' persuna partikolari. U dan ir-ritratt li għandi moħat, ħlief, ta' Ira Losko, meta kellha 3 xhur u nofs, Arafta jekk dilettant tagħha suppost tarafha, veru? Grazzi Gabriel, thank you. U forsi ssib min jgħidlek, tajba, ma kif taqbad tgħid kieku qal pereżempju Barack Obama. Kien ikolli problema. Ma insomma mhux daqstant ta' għax ħsibta li wkoll dik. Sewwa. Aħna kif qedtilkom nippruvaw nagħmlu maġija b'differenza u meta toqgħod taħseb kultant tgħid li lil aħna natuh il-biċċiet. Veru, kien kunu sinċiri kultant. Biċċa talba lawnu lin, xi biċċa qudiesa lemmu law, xi biċċa karità. Imma Alla lilna f'dawn il-biċċiet li ntuh jatina xita ta' grazzja u mħabba. Naturalment hawn Malta nittamaw illi almenu f'daw il-jumej ix-xita tkun biss ta' grazzi u ta' mħabba sewwa ma tkun xita tal-ilma ħalli tħallina ngawdu lil Papa. Jafu x'jismu r-rajda u li ġew mhux ħażin. Sewwa. Qedtilkom ħanissendumu ħafna fadlinna biss l-aħħar item. U dan l-aħħar item jirrigwarda il-ħajja tagħna. Għaliex il-ħajja tagħna eżis hija fraġli, hija misterjuża. Il-ħajja tagħna nqabbilha
ma' spaga. Spaga illi l-istess bħal ħajja tagħna għandha l-bidu tagħha imma għandha wkoll it-tmiem. Il-ħajja tagħna l-istess eżatt għandha l-bidu tagħha li m'għandniex kontroll fuqu u l-istess għandha tmiem li lanqas dak m'għandna kontroll fuqu. Imma għandna kontroll kultant fuq dak li nagħmlu fin-nofs. Għaliex fil-ħajja tagħna ikollna affarijiet li jiġrulna tajjeb u jkollna affarijiet ħżiena. Ngħidu aħna xi eżami illi mort tajjeb fih u għaddejt jew gradwajt. Jew weħilt xi sena. Ngħidu aħna xi twelid ġdid jew xi tieġ fil-familja jew funeral ta' xi ħadd tażis. Anka fil-fidi tagħna kultant ġieli nħossuna mola s-sema bħal maħna llum u ġieli jiġuna ħafna dubji. U l-ħajja tagħna nibdew narawha f'biċċiet. U jkun faċli li mill-ewwel inwaħħlu falla u ngħidu imma għaliex ġrali hekk, imma jiena biss jiġrili hekk, nagħmel tant ġid u forsi t-mirjiet tiegħi kif suppost l-iskola, raġel tal-familja. Imma jekk dawn il-biċċiet nippruvaw naqduhom bil-mod mal-kumplament ta' ħajjitna, bil-Malti għandna espressjoni ngħidu ħajti qed żomm fuq spaga. U jekk dik il-ħajja tagħna li tkun qed iżżomm fuq spaga, ninkludu fiha lil Alla, nintelqu fih, inħalluh jiggwidana hu il-ħajja tagħna bl-ispirtu tiegħu terġa' ssir sħiħa u isbaħ milli qatt kienet qabel. Dejjem nipprova niskopri kif jkunu għamlu dik il-maġija ma qatt ma jirnexxieli. Jekk ikolli nagħmel bracket xkejken għadhom kemm qalulna li Papa Franċisku għadu kemm il-Lendja ġewwa pajjiżna. ċabċifa ikbar xejru l-bradar, il-libkatar l-għad. U ta' min nisimgħu il-horn issa Papa Franċesco! Ħarwaqna Papa Franċisco! Papa Franċisku! Tajjeb, issa nixtiequ anke nistiednu lil Glenn u lil Mirka ħalli nistaqsuhom ftit żgħira għax aħna naqra kurjużi. Glenn u Mirka, x'jispirakom li tagħmlu dan ix-xogħol? Eħem, il-ħajja tagħna holistika u ġvera, ġifieri l-bniedem hu dak li hu kollu. Aħna ma mmorrux ix-xogħol filgħodu u kwadru għalih u mbagħad immorru d-dar u kwadru għalih. Ġifieri l-ħajja tagħna hija dak kollu illi jagħmilna. Mind, spirit and body jgħidu. U dak li jispirana li dan il-messaġġ sabiħ huwa mod sabiħ kif twassal messaġġ sabiħ lin-nies, messaġġ viżwali. Ġifieri fuq kollox il-ferħ tan-nies. Ġifieri meta tara lin-nies jieħdu pjaċir jifirħu speċjalment tkun xi show ta' tfal pereżempju hekk, ġifieri dik hija ta' aspirazzjoni kbira. Qed tużaw it-talenti li tagħkom Alla b'mod vera tajjeb. Dejju grazzjas. Xi ħaġa li jiena kurjuż fuqha hi kif jirnexxielkom tamalgamaw l-ispiritwalità tajjeb tħadnu dan kollu li għadkom kemm għamiltu qudiemna mad-dinja tal-maġija. Kif jirnexxielkom? X'inspirakom għalfejn ħriġtu hekk b'dan il-kunċett daqshekk sabiħ? Illum il-kelma tal-Alla taf inti trid dejjem tiġġedded. Tiġġedded mhux għax il-prinċipji jibqgħu li huma. Mal-mod kif inwassluha, naturalment, irridu dejjem inwassluha b'mod differenti, b'mod sabiħ, b'mod ġdid. U dan ħsibna li jkun mod sabiħ kif inti tgħaddi messaġġ ta' prinċipji. Ġieli meta nkunu shows li ma jkunux tal-Knisja, ġifieri organizzati, kun hemm reliġjoni diversi, eċetera, ma ir-reliġjon tagħna tanti mibnija fuq prinċipji sbieħ, fuq prinċipji li
prinċipji umani. Li m'hemmx għalfejn tkun Kristjan biex tħaddan il-prinċipji li nsemmu aħna, li l-messaġġ kapaċi jasal b'dan il-mod lil kulħadd. U l-aħħar domanda Kemm int kurjuż. għalhekk tefgħu lili. F'Gaudate Exultate, Papa Franċisku jinsisti li l-qdusija mhijiex l-istatwa biss tal-karta pesta, iżda l-qdusija hija xi ħaġa ħajja. Dan kollu intkom, din il-qdusija f'dan l-ambitu pjuttost sabiħ l-arti espressiva, kif taqduha flimkien? Kif taraw din il-qdusija hekk tamalga ma dan kollu li intkom tagħmlu? Naturalment, meta nisimgħu l-kelma qdusija ħafna drabi ninħasdu naqra, għalina hija kelma kbira naqra, taf kif. Imma lemm mixin, lemm qed naħdmu. Firri naħseb b'umiltà l-koll irridu nistqarru illi qed naħdmu lemm, aħna qed nimxu lemm, mhux vera li nkunu xi darba qaddisina għaliex inkella dan ma jfisser xejn għalina. Il-fatt li naħdmuha flimkien għalina huwa ta' grazzja, ġifieri il-fatt li aħna qegħdin hija grazzja għalina li nistgħu nagħmlu dax-xogħol flimkien. Ħanieqaf għax rajta tagħmillek sinjal. Iva, di tixxejjer il-karta. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilkom. Glennu Mirka, nagħtuhom ċabċipa. Issa fakkarni ftit Marilyn. Għandna persuna oħra, aħna nixtiequ li din il-ġurnata tkun mimlija testimonjanzi għax aħna żgħażagħ irdu ninspiraw lil xulxin. U nitalmu minn l-oħrajn. Mela, fuq dan l-istage nistieden għaw magħna lil Julia. Intuwa ċabċip oħra ejja. Hello. Prosit. Tgħidilna naqra fuqek Julia, l-passatempi tiegħek milli ma' grupp ġejja. Ekku, jiena Julia, għandi 23 sena u qiegħda fl-aħħar sena tal-istudji tiegħi tal-liġi. Tajjeb ħafna. Naf li inti il-karizma injazzjana hija ħafna għal-qalbek, alright, hawnhekk għandna. Tajjeb. Hemm frażi partikolari u din ħajkolli nħares li ħalli żgur ngħidha tajba. Men and women for others. Din xi tfisser għalik, x'tirrappreżenta? Ekku, jiena nagħmel parti mis-CLC, Christian Life Community, li tħaddan l-ispiritualità injazzjana. U iltqajt mal-frażi. Ekku. Iltqajt mal-frażi madwar 7 snin u meta tħalt fil-kulleġġ San Luigi. U għal-bidu deret. Tistgħu twaffqu tajtu, mhux problema allum. Għal-bidu deret sempliċi ħafna bħala frażi, ma mbagħad meta tipprova tgħixha tinduna kemm iktar profonda. Li tkun a man and woman for others tfisser li ma tkunx individualist, tfisser li mhux kollox jgħaddi. Tejnek tuħu deċiżjonijiet kemm għalik innifsek imma wis aktar għal ħaddieħor, għal familja, għal ħbieb fuq il-post tax-xogħol fejn jidħol il-privileġġ tal-vot u anke fejn jidħlu issues sensittivi ħafna, pereżempju l-abort, l-eutanazja, l-ambjent, il-kannabis. Ma nistgħux ikollna mentalità ta' jekk ma taffettwax lili mela it's okay, inħalli kollox jgħaddi. Irridu nieħdu stand u ngħidu le. Irridu nkunu l-vuċi għal ħaddieħor, a man and women for others. Kemm huwa importanti xek is-sensittività, speċjalment f'daw l-issues li huma kbar li donhom jisom qed mhux jattakkawna, ma jisom qed appnu ċertu viżjoni u jippuxjaw li affarijiet. Tajjeb naħseb ukoll li bħala żgħażagħ ħanna nsemgħu wkoll leħinna f'dawn l-affarijiet. U l-aħħar mistoqsija Ġulja x'inkella nerġa' tajjat miegħi. Inti qiegħda wkoll ġewwa forum żgħażagħ. Tista' tispjega lilna x'inhi forum żgħażagħ u x'inhu l-involviment tiegħek? Ekku, il-forum taż-żgħażagħ ġie maqut riċentament. Niltaqgħu diversi żgħażagħ minn diversi għaqdiet differenti, għaqdiet spiritwali, li għalkemm aħna il-kol differenti għandna għan wieħed u f'idu waħda. L-għan tagħna huwa li niddiskutu issues li hemm fil-Knisja, issues li rigwardjaw iż-żgħażagħ li fl-aħħar mill-aħħar jgħinuna biex nresqu iktar żgħażagħ lejn il-Knisja. Infatti ħankunu qed nintaqgħu mal-isqof Charles Cicluna fil-ġimgħat li ġejjin. Kien kollox delayed ovvjament minħabba l-miġja tal-Papa, imma l-għan tagħna huwa li niddiskutu dawn l-issues miegħu u noħolqu soluzzjonijiet kif nistgħu nresqu iktar żgħażagħ lejn il-Knisja. Tal-ġen. Grazzi ħafna Ġulja. ċabċipa għal darb'oħra. U issa jekk hawn is-Selezjani ħajamlu ċabċipa kbira x'ta nilqgħu il-Marilyn Aquilina flimkien ma' Luke De Guara. Għalikom Marilyn! Għandek ismek sabiħ,
sa San George, kollox sew. Mela, jiena Marilyn, kif forsi ndunajtu involuta fil-komunità ta' Salesjani ta' Sliema. Ħallastom biex jgħiduli fil-fatt. U anka inservi fil-chaplaincy tal-Università nsellimha minna wkoll. Emmu Father Patrick Mela, flimkien Maluk, ħankunu qegħdin nagħmlu żewġ kanzunetti, l-ewwel waħda hija kanzunetta oriġinali. Din kont ktibta madwar 4 snin ilu, kont għaddi student tal-Università. Meta suppost kont qed nikteb it-teżi, kont nikteb din il-kanzunetta minflok. U hija fuq kelli bżonn insib definizzjoni oħra ta' mħabba li mhux l-imħabba bejn koppja biss imma mħabba oltre. U avolja mhijiex kanzunetta tal-Knisja, provajt insib link magħha u bdejt naħseb fit-tieni kmandament li jgħid ħobb lil-lajrek bħalek innifsek. Xi drabi naħseb nagħtu wisq importanza li nħobbu lil-lajrek imma nagħtu inqas importanza lejn l-aħħar biċċa li hija bħalek innifsek. U naħseb hija importanti ħafna li mhux biss anka bħala animaturi li ngħinu liż-żgħażagħ, mhux biss nagħtu importanza biex inservu manka li nirċievu li nħobbu lil nafusna wkoll u dik hija l-ispirazzjoni. Għaddan mal-esperjenzi tiegħi li kelli ġo dan il-post f'Malta li huwa relatat mal-imħabba wkoll għax hemm monument daqsiex tal-love monument, il-kanzunetta jisimha Spinola, nispera toġobkom. Suppost narfu dan il-post minn ximkien. Ximkien jista' jkun minn tfuliti jew draja oħra li waslet fit-tmiem. Moħħi gerbeb lura fi-żmien min jafa fejn. Tifla ta' 7 snin tipassiġġa u tqatta ftit ħin ma' missiera fost welidu jgawdu il-festa ta' San Ġiljan. Lejn ix-xattu ma mxew lejn id-dar jistaħbew fl-obanoli kontra xemx tali fl-eqel ta' wissu. Minkejja it-tifla intilfet fil-gost btitħoss missiera jintilef mis-serħan. Lura darkom maraw kien il-ġlied ta' kuljum. It-tifla ma fehmitx għalfejn dan kellu jkun. Sa dak il-ħin rat mill-bot kien ma miktuba bil-kontra fuq biċċa siment. Taħseb li l-imħabba t-nexxi hawn u mhux lura dar. Għadu 10 snin mal-ansjetà tal-seti
staġun tal-istudju għara li xorbu sfin intefaw jitqu ma ġemb xulxin u emmek nis li dik l-ewwel bowsa l-insiġ kien ifisser ħin imma mikkejja flon il-qamar l-imħabba tirrifletti fl-ilma baħar xi drabi l-iktar li nozzu jafu jiexu minnajna u it-fajla tifet kuraġun biex temmen li l-imħabba għanda tkun familja mkisra ġuvni li jibsa jom fil-mowġ ta' qalb uman u resqet lejn ix-xatt u jitbedet minn kulħadd bad maqsum b'tol mhux mifhum damet biex indunat li ma kienet qatt l-iżbal magħmul min immoddi sfrenat għax l-imħabba mhijiex dar mhijiex monument mhijiex trajja tal-passat jew bosa tal-mument hija drittek ukoll mhux biss rigal għal-tnejn li tgħix ħajtek kuntenta bla ħtija ta' xejn kieku nista' nagħlaq dik it-tifla li kont ta' 7 snin nagħtiha l-imħabba li dejjem kien ħaqqa issa narfu dan il-post lilu nibqa' Grazzi. Issa ħanamlu worship song ma ktibtix jiena, sintendi. Ħadkun naqra upbeat, so jekk tafuha kantaw, ċabċbu, ejja nfaħru lill-Alla. Saved my soul. Now your freedom is all that I know. The old made new, Jesus, when I met you, you called my name, and I ran out of that grave. Out of the darkness into your glorious day. You called
break at the weight of your glory. I needed shelter, I was an orphan. Now you call me a citizen of heaven. When I was broken, you were my healing. Now your love is the air that I'm breathing. I am forgiven, my eyes are open. 'Cause when you call my name, and I ran out of that grave, out of the darkness, into your glorious day. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness, into your glorious day. Grazie ħafna. Vibe, kulħadd bil-wifqa u jagħti ċabċipa ħalli nkomplu nqajmu l-atmosfera. Wow! Grazzi Marilyn, grazzi ħafna U u grazzi l-kitarrist ukoll. jina d-degi ngħidlek imma llum ngħidli ismek għax insejtu b'raċetament. Luke, grazzi, intom ċabċipa oħra. Thank you. Mela, Matthew, għanna bżonn nkunu nafu mill-liema grupp ġejjin dawn tajja, iż-żgħażagħ. aħna kurjużi veru. Ekku. Mela, jiena tafu issa forsi ħadd il-fama. Iwa kalma naqra issa, kalma. Order. Mela, peress li jiena għaluli biex nagħmlu naqra storbju llum nistgħu ħadd ma ħajġi warajna u kurjuż li għaluli hawn il fuq minn 60 realtà differenti. Xi ġmiel. U nixtieq li ma' tlieta jiena, tajjeb, Isimgħu il-gruppi kollha. kulħadd tifaqqa ismu bl-enerġija li għandu. Dik l-enerġija hija l-karizma tiegħek. Is-Selezjan Issa ismajnihom intkom tidu diġà tibsaw naqra sewa. lina, x'takom hija xi ħaġa fenomenali. All right? Mela kulħadd jieħu nifs il-barra u l-ġewwa. Okay? U matri ħan nisimgħu intkom minn fejn intkom. Jekk tridu intkom li qegħdin hemm wara u qegħdin fuq il-gallerija tixtiequ tgħidulna minn fejn ġejtu, merħba bikom ukoll. Tajjeb, jiġifieri preparaw anka intkom. Mela 3, 2, 1! Alright, ħanisimgħu il-grupp tal-KDT Plus fejnhom! Kont ħana nkun naqra bajjiż din, ngħidilkom kull ma smajt Salesjani u ma nasibx li veru. Mela ħanerġgħu intuha 1, 2, 3! Tajjeb ħafna, issa tistgħu tpoġġu bil-qiegħda jekk tridu f'idejkom. Jiena ma nafx x'ħan ikser il-liġi, ma nixtieq ngħid lilkom il-forzi armati qogħdu attenti għax rajna x-xita ta' fjuri niżlin fuqkom, jiġifieri moħħkom hemm. Għandhom il-kappell. Għandkom il-kappell. Mela, ħan ippreżentaw it-top 5 ta' X Factor, naħseb kulħadd ħadd jaf min jafu. huma u x'tassew. Ceci and Und Chris! How is everyone doing? Eva. Thank you. Hello. This is very exciting. You guys have been amazing. It's really an honor to be here. Thank you for bearing with us as we get ourselves situated. I have a couple of songs for you. Some you may have heard before, other you may have not. My sibling, are you ready? Yes. Is that good? Yeah. Yeah? Ready? Where will you run, my soul? Where will you go when wells run dry? When the wind starts to blow, how you gonna keep this flame alive? In the fading light when night
Thank you so much. That song really means a lot to us. Our faith has always been something that's really been a cornerstone in our lives, and so it's a very big honor to be here today. Next up, we have a song that might be a little familiar to you. It's not exactly a Christian song, but we feel the message is that's really important in today's day and age. So hope you enjoy. What she said. Yourself off yet. It's only in your head you feel left out or looked down on. Just try your best, try everything you can, and don't you worry what they tell themselves when you're away. That's us done. We're done. How good was our timekeeping? Sticking to the Għazet. schedule. U palma taraw fuq l-screen sana, il-papa jatondu eja law. U għallura rridu nisimawkom fejnom iż-żaza ħisa. Għallu l-bnadar. Mela, għal darbohra nixtiequ nirringrazzjawkom tal-li kontu mana, sinjuri għalikom, eżizzaza. And Chris. ċaw ċipa. Mela, minna u nuftit ieħor se ninaqdu minn kor li ħajamel naqra ħoss li ħajjejna anka neħtlu f'naqra animazzjoni, imma jiena nixtieq nerġa' nagħmel naqra rehearsal għax il-Papa issa jgħid verament rib tagħna biex naraw kif ħanamlu, isna ħanamlu dik li jgħidula issa it-technical u dress rehearsal f'daqqa. Jiġifieri jekk għandkom bnadar xi xejruhom. Irridu narawhom, Jekk għandkom xi posters, grazzi Papa Franċisku. Olluhom. Jekk għandkom il-ħornijiet doqhom. Ħanippruvaw ħanamlu daqsxejn żgħira ta' rehearsal. Tajjeb.
1, 2, 3, Papa Francisco! Papa Francisco! Papa Francisco! Mela, qabel ma naddu għal-kor, għanna l-aħħar testimonjanza għalikom illum. Ekku, għanna Nicole Briffa u l-Marija Muscat. ċabċipa lilhom ta' inkoraġġament. Mela, eżis, domanda, issa ħannu lilkom Mike, innu lilkom Mike jina miex problema. Għajdu naftit zaħira, intkom, anzi, thank you very much. Għajdu naftit zaħira, intkom, min intkom, mill-lima entita ġejjin u xtamlu. Ħajxalu lek naqra l-Mike. Sadattant natu ċabċipa kbira li l-ħaddima kollha li hawn involuti hawnhekk. Preparazzjoni bħal din tinvolvi ħafna xogħol, ħafna nies u koll ħafna volontira wkoll. Ok, mela ħanerġa' nistaqsi d-domanda jisu kellna xejn żgħira ta' rewind. Tajjeb, mela, l-għonet merħba bikom. Sabiħ tal-live. Għajdu naftit zaħira intkom, minn fej tiġu xtamlu, ekspiegaw naftit zaħira. Jien għandi 20 sena u membru u leader fi Żgħażagħ Kattolika. Tajjeb ħafna fejnhom. Supporters. Sinjura. Jiena għandi ftit iżjed, 62. Fiċ-ċirkolu ta' Ħażebbuġ tal-Azzjoni Kattolika. Prosit, how nice. X'tinvolvi hekk bħala grupp li taħdmu flimkien? Bażikament aħna ntqajna fi proġett li għamilna interġenerazzjonali li bażikament samna l-esperjenzi flimkien u inkomplu nagħmluha workshops u attivitajiet li nagħmlu flimkien. Infatti, isna we broke the barriers ta' bejn il-ġenerazzjonijiet. Taf kienet veru ħaġa sabiħa, esperjenza veru sabiħa. Eku, jekk ikolli nżid xi ħaġa xkejkna, Papa Franċisku qed jisħaq ħafna fuq intergenerational dialogue. Allura isu il-figura anka tan-nannu tan-nanna qed jagħtiha daqsxejn żgħira ta' importanza. Forsi qed jisħaq anka fuq dik il-persuna li għandha kemm xejn żgħira erf, għandha dik l-esperjenza li wieħed isu jista' idur leha leh biex ikun jista' jitgħallem xi ħaġa oħra. X'taħsbu fuqha din intkom? Aħna min-naħa tagħna inħarsu differenti minn miż-żgħażagħ ovvjament. Għandna żjed esperjenza u l-iktar ħaġa importanti li nagħtu x-xhieda u tkun xhieda pożittiva. Għax hekk ma tkun negattiva aħna ħanħallu wirt ħażin u jekk tkun pożittiva ħanħallu wirt tajjeb. U tittirradja, tkun contagious, mhux hekk? Eżatt. Għandek xi domanda oħra lihom inti? X'tinvolvi hekk li tkomplu taħdmu flimkien minkejja differenza tal-età? Onestament, aħna nagħmlu ħafna workshops and we try as much as we can biex anka nitalmu aħna mill-adulti, għax għandna ħafna x'nitalmu bħala żgħażagħ. Dejjem nitalmu minn xulxin. Eżatt. U anka fuq livell lokali nippruvaw kemm jista' jkun ninaqdu mal-komunità tagħna u nagħmlu xogħol ukoll fil-komunità. Ok, grazzi ħafna, ċabċipa. Thank you. U warajna Mezzju hawn ħafna żgħażagħ oħra. Imma minn ġo fuqhom joħroġ vuċi inkredibbli. Mela, mingħajr aktar ma noħdulkom raskom, ħanħallu fidejn il-kor. Encore! Stenna, sorry, Sara, sorry. Signori għalikom, encore! Kaħjar! That's more like it. Hello! Kulħadd alright? Ma nismax tajjin. Kulħadd alright? Kaħjar, għax għandi widnejja nagħmel żduda ta' għalek. Mela, li ħajġri ħanamlu hekk. Id-diska li għanna issa jisima Sija Ħamba, alright? Hija bl-Afrikan, biż-Zulu biex inkunu eżatt, alright? Li ħanamlu ħanaqsmu l-udjenza. Għanna dir-ringiela tal-ilem u di kollha ħatkunu flimkien. Tajjeb, ħanara feqedin. Alright. Dir-ringiela kollha oħra, ħanara. Alright. U r-ringiela tal-ilem. Tajjeb. Mela, intom kollha tal-ilaw ħatamlu dar ridim. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Ejja, ħanarakom.
X'ku intom ħatamlu hekk? Nafta li lem, da biss. Tajjeb, intom jonqosu issa, ħanamlu hekk. 1, 2, 3, 4. Ixellu l-majk. Raġej, xinamlilkom hekk ħanifqu, right? Da narakom, Isa narakom kollha tu ċabċipa lajna l-eccellenza tiegħu l-Arċis of Diħel. Very good. Intom. Tajjeb. Tan-nofs issa, bil-kontra. Għanilim!
washed my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus washed. Oh, when Jesus washed. Oh, when Jesus washed. He washed my sins away.
Shalom, Shalom Aleichem. Mela, l-eżis, nafu li qed nistennew il-Papa imma mal-barriers kemm jista' jkun noqogħdu attenti, ġifieri l-aħjar nibqgħu kif qegħdin, kulħadd jixtieq jara il-Papa ma biex nevitaw li jkun hemm xi inċident u nispiċċaw nitilfu dak kollu li nippreparaw għalih, l-aħjar kulħadd jibqa' fejn jgħid u tgħinu anka il-min qed jagħtihom l-ordni biex tisimgħu l-istruzzjonijiet tagħhom. Kif qed intaraw il-Papa kważi wasal, ma nafx Sara forsi tamlu n-nixajti miħor u nidħol jiena naqbes fin-nofs biex nipreparaw, mhux naqbes eżatt għax inkella jkun hawn problema. Biex imbagħad kulħadd jgħajjat kemm għandu ħila, iktar milli jgħajjat nilqgħu l-qdusija tiegħu il-Papa. Mela ħanħalli fidejk biex tkompli. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, oh, I'm gonna let it shine. This little light of mine, oh, I'm gonna let it shine. Oh, let it shine, oh, let it shine to show my love. Everywhere I go, oh, I'm gonna let it shine. Oh, everywhere I go, oh, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Oh, let it shine to show my love. All together go away. Amen. Ooh, amen. Amen. Oh, amen. Amen. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, let it shine. Oh, let it shine to show my love. All together go away. Amen. Amen.
Ara, nixtiequ nistaqsuk domanda. Hekk tajdilna daqsxejn żgħira dan il-kor ta' Encore. X'inhu x'involvi ħalli minn hawn ftit ieħor. Minn hawn ftit ieħor nilqgħu l-dusija tiegħu il-Papa. Tista' tiġi f'nofsna hawnhekk. Il-kor, bażikament ilu waqqaf mid-2002 minn direttriċi li kellna Joanna Van Lent li kienet Olandiża bażikament u tagħtu fidej il-kor u issa l-kor qed jieħu ħsieb lilu nnifsu bażikament bil-kumitat u kollox. Bħala membri qegħdin qisu 25 bħalissa xi ħaġek. Bħala diski avolja bdejna minn ġeneru gospel, illum il-ġurnata nkantaw pop, kontemporanju, naqra worship ukoll biex nħobbu nkunu varjati aħna, tifhem? Lan tal-korp bażikament huwa li m'għandekx għalfejn tkun professjonali biex tidħol magħna, kemm jekk inti mużiċist jew jekk inti kantant, aħna ma nfittxux il-professjonalità. Lan huwa li once li qiegħed magħna tieħu pjaċir, titgħallem u tikber fl-arti tiegħek. Ġifieri dawn iż-żgħażagħ li hawn preżenti u oġobkom il-kor jekk tridu tistgħu tingħaqdu magħhom mhux hekk. Tistgħu issibuna fuq Facebook. Grazzi ħafna. Sinjuri żgħażagħ Encore! Naħseb issa ma fadalx aktar ħin ħlief se nħalli dal-mument fejn forsi anka jkollna il-kanzunetta għaddejja imbagħad meta ngħidilkom li wasal il-dusija tiegħu il-Papa ħanħalli fidejkom tafu x'għamilna għal dawn l-aħħar satej rehearsal qawwi u issa irridu naraw il-Papa jiġi milquh kif suppost mingħand iż-żgħażagħ ta' din il-gżira daqshekk sabiħa li hija Malta. Irridu naruh li dawn iż-żgħażagħ huma ċċana biex jaraw. Mela għalissa ħanħallikom tistennew il-Papa, ħanistennew flimkien. Christ the rock we stand. Hallelujah. We sing. You are welcome here. Let your love rain down into our hearts again. You are welcome here. Lord, we lay it down. Let this land be yours again. Come here, let your love rain down into our hearts again. You're welcome here, Lord, we lay it down. Let this land be yours again. Yours again. Mela bil-mod qegħdin nibdew naraw l-ewwel karozzi li qegħdin qudiem il-Pope Mobil. Jekk qed inħoss li hawn anke dal-aċċettament sabiħ dil-aspettattiva kollha li fl-aħħar ħanaraw l-qdusija tiegħu il-Papa. Qed inġedded ħafna memorji meta fl-2010 kien ġi Papa Benedittu. Il-Papa Benedittu. Tex kemm kont ħerqana biex niġi narah. Illum qabel kont hawnhekk u llum qiegħda fuq dan is-stage. How nice, how nice. Aħna konna akkompanjajnieh bħala Salesiani bil-Brigade, konna nżilna kienet esperjenza memorattiva wkoll. Ftit jonqos bib, ftit jonqos. Kulħadd jibda jipprepara l-garġi. Ħanismawkom! Papa Francesco! Iktar Papa Francesco! Papa Francesco! Fejnu l-horn hi, ħanisma naqra fejnu l-horn. Sigi, sagi, sigi, sagi! Sigi! Sagi! Sigi, sagi, sigi! Għaw kollox bil-mod għanna l-kamer nistaw anka l-xejrulom u tistaw il-xejru anka l-bnadar. You're welcome here. Let your love
down.